Is-sena l-oħra ftit inqas minn 13,000 tifel u tifla mhux akkumpanjati resqu talba l-ażil f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ħafna minn dawn il-minorenni ma jkollhom lil ħadd fuq min iduru u jsibu ruhom f'qagħda vulnerabbli ħafna. Għaldaqstant il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tagħmel proposti bilan li jkun iċċarat min hu responsabbli mill-applikazzjoni għall-ażil tagħhom. Bħala kwistjoni ta' prinċipju, l-applikanti għal protezzjoni internazzjonali minorenni li jkunu f'sitwazzjoni bħal din se jkollhom il-każ tagħhom eżaminat mill-istat membru fejn kienu sottomettew applikazzjoni u fejn huma jkunu preżenti. L-applikanti jibqgħu fit-territorju ta' dak l-istat membru matul il-proċess ta' eżami tal-applikazzjoni, ħlief jekk dan ma jkunx fl-aħjar interessi tagħhom. Il-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström qalet li d-drittijiet ta' tfal iridu dejjem jiġu qabel kollox. Għalhekk saħqet li hemm bżonn regoli tal-ażil tal-Unjoni Ewropea aktar ċari u aktar prevedibbli fejn jidħlu l-minorenni mhux akkumpanjati. Skont Malmström, il-proposta tal-Kummissjoni se tiżgura li jipprevalu dejjem l-aħjar interessi tal-minorenni fil-proċedura ta' Dublin u li dawn il-minorenni ma jiġux trasferiti minn stat tal-Unjoni Ewropea għal ieħor għal xejn. Malmström qalet li se jkollhom aċċess aktar maġġel għal proċeduri li jiddeterminaw l-istatus ta' protezzjoni internazzjonali. Il-proposta tal-Kummissjoni issa se tkun diskussa fil-Parlament Ewropew u l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea bit-tama li jintlaħaq ftehim matul il-Presidenza Taljana.